Is-Soċjetà Maltija tal-Model Makers stabbilita fl-2003 ilha torganizza wirjiet annwali biex tippromuovi l-arti tal-produzzjoni tal-modelli. Is-soċjetà tmexxi wkoll lectures laqgħat wirjiet regolari biex tinvolvi ruħha mal-komunità lokali u tappoġġja lid-dilettanti. Karatteristika notevoli tal-wirja ta' din is-sena hija s-sezzjoni tal-figuri li turi soldati misbuwajn blidejn b'mod metikolus minn diversi reġimenti u anke armati storiċi. Dawn il-figurini huma ppreżentati bħala biċċiet waħedhom, vinjetti jew diorami, kif spjega lil TVM News wieħed mid-dilettanti Frank Marsh. L-għalizet ħaġa importanti aħna li nkomplu nżommu l-istorja, l-history, nkunu kemm jista' jkun accurate to history. Naħseb li żjed modelli żgħar huma 4 mm jew 28 mm u dawk ikunu soldati l-biċċa kbira, imma nisbgħuhom bid-dettal kemm jista' jkun eżatt. Soċjetà Maltija tal-Model Makers għandha 23 membru li jiltaqgħu darba f'ġimgħa bħala komunità li l-koll jgħinu lil xulxin. Il-viżitaturi għandhom l-opportunità unika li osservaw lil modelli fuq ix-xogħol u jiksbu għarfien dwar it-tekniċi ġodda u l-għodot użati fit-teħid tal-modelli. TVM News tkellem ma' Joseph Farrugia illi ħoloq id-dajsa tradizzjonali Maltija il-kajik li fil-wirja spikkat ħabba l-kobor tagħha. Id-diżin għamiltu jien ukoll ġifieri mill-bidunet u domt jekk ngħidu bħala xhur 4 xhur. Mek ngħidu sigħat 1360 siegħa. Hemm xi 5 tipi 6 tipi tal-jom fuq dak biex joħroġ il-kolor għax ovvja żebba ma rridx nuża. Allura rrid noħroġ il-kolor mill-linjam. Il-wirja għandha d-dejja sal-ħadd 23 ta' Marzu.